Serata tajba, grazzi Nowlin tal-li rġajt studentna fil-programm interessanti tiegħek. Aħna nixtiequ bħala l-aħħar darba li ħanidru fl-aħħar tas-sena nixtiequ nagħmlu appell għal dawk kollha li huma interessati li jiftu xi forma ta' negozju jiġu hawnhekk il-business fairs ġewwa l-imrieħel biex naraw kif nistgħu ngħinuhom. Aħna qegħdin hawnhekk biex ngħinu n-negozjanti u dawk kollha li jaspiraw li jiftu n-negozju tagħhom. Anke kemm xi ħadd li huwa impjegat jew wasal biex jispiċċa l-istudju tiegħu u dejjem xtaq li jiftaħ negozju aħna nistgħu niggwidawh kif jirreġistra l-negozju tiegħu u wkoll nispjegaw x'inċentivi hemm tal-gvern. Il-gvern għandu ħafna inċentivi, għandu inċentiv kważi għal kull forma u tip ta' business, allura aħna nkunu nistgħu niggwidawkom. Anka dawk li huma interessati li jkabru il-negozju tagħhom jiġu hawnhekk aħna jew kellha jċemplu 144 jew jibatulna email aħna nkunu nistgħu ngħinuhom. Nixtieq nagħlaq illum billi nixtieq il kulħadd is-sena tajba milli tħini u nisperaw li s-sena d-dieħla tkun aħjar fejn tiġi saħħa u negozju. Grazzi ħafna.